Il-Gvern b'kollaborazzjoni mal-Kamra tal-Kummerċ nidew il-Fondazzjoni Tech.mt li sertejn tesponi lil pajjiżna madwar id-dinja bħala ċentru tal-innovazzjoni u t-teknoloġija, speċjalment foqsma bħal dawk tal-intelligenza artifiċjali. Tech.mt ser tara wkoll li kumpaniji Maltin ikunu jistgħu jippromovu x-xogħol tagħhom barra mill-pajjiż. Iċ-Chairman ta' Tech.mt Mark Buġejja qal li l-għanewlieni ta' din il-pjattaforma hija li tistabbilixxi lil Malta bħala pjoniera f'dan il-qasam. Tech.mt hija l-marketing arm għal Malta, ġifieri biex nattiraw investimenti ġodda ta' din it-teknoloġija, kif ukoll ħanejnuhom biex l-affarijiet li jkollhom il-businesses tagħhom nippromovuhom barra wkoll. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri ħabbar ukoll li ġew triplikati l-fondi allokati għas-settur tal-ekonomija diġitali u għatinna li din it-tnedija timmarka twettieq ta' miżura oħra mill-baġit ta' din is-sena. Tech.mt hija wieħed oħra mwettqa mill-baġit li ta' din is-sena. Bażikament qegħdin naraw li triplikajna wkoll il-baġit li kien allokat għal promozzjoni tas-settur tal-ekonomija diġitali u qed naraw kif kooperazzjoni maċ-Chamber of Commerce flimkien mal-Gvern ħankun qed insaħħu il-ġurisdizzjoni Maltija billi nagħmlu promozzjoni wkoll tax-xogħol kollu li tkun qed isir ġewwa l-pajjiż lil hinn minn xtutna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.